tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Merħba. Fisem l-Università ta' Malta, jien Stefan Karwana, li qed nigradwa mill-Iskola tal-Arti Performattiva, nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' Rat il-Ħajr fjum il-gradwazzjoni. Nirringrazzja lill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Arċisqof Charles J. Cicluna li ġentilment oġbu jaċċetta l-istedina u jiċċelebra l-Ewkaristija tal-lejla. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ta' ringrazzjament nilqgħu fostna l-Eċċellenza tagħha il-President ta' Malta Kolejro Preka, ir-Rettur, il-Proretturi, il-Korp Akkademiku u fl-aħħar mhux inqas nilqa' lilkom sħabi li ser niggradwaw mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni, mill-Fakultà tal-Kirurġija Dentali, mill-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy, Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija, Fakultà tax-Xjenzi u tas-Saħħa, l-Iskola tal-Arti Performattiva, l-Istitut u ċentri oħra. Illum qegħdin hawn mhux biss bħala individwi, imma bħala grupp ta' gradwanti mill-Università ta' Malta li ġejna biex nirringrazzjaw il-mulej tal-għajnuna li f'dawn l-aħħar snin ta' studju li għaddew minn fuqna oġbu jtina. F'din il-ġurnata ta' ċelebrazzjoni niftakru wkoll f'dawk l-istudenti u l-istaff li m'għadhomx magħna. Bħalma kulħadd jaf, bosta minn dawk l-esperjenzi b'taħlita ta' emozzjoni differenti li għaddejna minnhom biex illum qegħdin hawnhekk għal din l-Ewkaristija ta' Rat il-Ħajr. Għalhekk ejjew flimkien ninaqdu quddiem il-mulej biex nirringrazzjawh ta' dawn is-suċċessi li tagħna. U biex kull wieħed u waħda minnha ġejna msejħna għalih. We would like to add graduates, colleagues, welcome to this celebration of Thanksgiving on the much-awaited day on our graduation. Today may be considered as the link between 2 points in our field of life, of one continuous journey. May we take the opportunity to see and celebrate what we have achieved. L-ewwel qari se nqara minn Tonio Bizzina, student mill-Fakultà tax-Xjenza u tas-Saħħa. Il-Vanġelu se jxandar mid-Djaknu Bernard Micallef li wkoll se jiggradwa mill-Fakultà tat-Teoloġija. It-talbit tal-komunità se jitrasqu quddiem il-mulej f'isimna minn Bettina Macelli u Luana Grixti mill-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy. Stefania Baldacchino mill-Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija, Joanne D'Alfonso mill-Ċentru tal-Arti u x-Xjenza Liberali u Raquel N. Borch mill-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa. L-offerti se jittellaw f'isimna minn Elizabeth Borch Cardona mill-Iskola tal-Arti Performattiva, Christian Coppini u Chantella Bela mill-Fakultà tal-Kirurġija Dentali, Sara M. Borch mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni u t-talba ta' wara tqarbin se tinqara minn Emma Gallia mill-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy. F'kull okkażjoni ta' ringrazzjament bħalma idin l-Ewkaristija tal-lejla, niftakar f'espressjoni ħasira ma profonda ta' San George Preka. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Fil-biru ta' din il-Quddiesa ringrazzjament tagħna jingħaqad ma' din l-ammissjoni profonda u radikali li għandna bżonn il-mulej. Tal-boħra ta' San George Preka kienet
Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Ejjew narfu ħtijietna, narfu dan il-bżonn radikali ta' Alla li minnu tiġi kull tama u kull imħabba. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti r-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-ard lil bnejn faħruk, imberkuk, nadurawk, naduk ġie, inrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li oġbok issejjaħ il-poplu tiegħek knisja. Għamel il-ġemma miġbura f'ismek, ikolla l-biża u l-imħabba tiegħek u timxi warajk biex twassal għal ġid tas-sema li wedda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl lill-Korintin. Ħuti, intom il-bini ta' Alla, skont il-grazzja li tani Alla, jien ħall-bennejja li qed il-pedament. Ħadd ieħor bena fuqu, iżda wieħed għandu jara kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed li f'dak li diġà tqiegħed, Ġesu Kristu. Jibni x'jibni xi ħadd fuq dan il-pedament, deb, fidda, ħaġar prezzjuż, injam, puxlief, tiben, ix-xogħol ta' kulħadd tat jidher, il-jum ma tjurih, għax bin-nar jinkixef, u n-nar iġarrab x'jiswa x-xogħol ta' kulħadd. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u l-Ispiritu ta' Alla jgħammar fikom. Alla jeqret lilu, għax qaddisu t-tempju ta' Alla li intom. Il-kelma tal-mulej.
Għażilt u qaddist din id-dar, jgħid il-mulej, biex ismi jkun fiha għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob il-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin naċu ħamiem u min kien bil-qiegħda jsarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll mit-tempju bin-naċu l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-immejjed. U lill-bejjed tal-ħamiem qalilhom: warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex suq. Id-dixxipli ftakru dak li kien hemm miktub: il-ħeġġa għal darek kilitni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu: x'sinjal turina biex qiegħed tagħmel dan?
Wieġeb Ġesu qalilhom: ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellgħu. Għalhekk il-Lut qalulu: dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u inti se tellgħu fi 3 ijiem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli ftakru f'dan li kien qal u emmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Fid-9 ta' Novembru ta' kull sena aħna l-Kattoliċi infakru id-dedikazzjoni tal-ewwel Knisja f'Ruma, il-Katidral tal-Papa, il-Bażilika ta' San Ġwan fiż-żona imsejħa tal-Lateran, San Giovanni il-Laterano. Ħafna drabi meta naħsbu fil-knejjes kbar ta' Ruma, il-ħsieb tagħna jmur mal-ewwel fil-Bażilika ta' San Pietru mibnija fuq il-qabar tal-Apostlu Sajjied. Imma il-katedra tal-Isqof ta' Ruma tal-Papa hija propju f'din il-Knisja San Giovanni in Laterano. U aħna l-Kattoliċi fl-imkien mal-Knisja f'Ruma niċċelebraw dan l-anniversarju bħala sinjal ukoll ta' l-adeżjoni tagħna tal-għaqda tagħna mal-Isqof ta' Ruma mal-katedra tiegħu mat-tagħlim tiegħu. Il-liturġija tal-lum allura hija l-liturġija ta' din il-festa tad-9 ta' Novembru u t-tema prinċipali hija t-tema tat-Tempju. Dawk li qed jiggradwaw mill-fakultà tal-ambjent mibni japprezzaw li qegħdin jirringrazzjaw il-mulej propju meta aħna l-insara qed infakru f'binja kbira impressjonanti f'Ruma, imma fl-istess ħin qegħdin ukoll nitolbu t-talb f'dan it-tempju li jaf lill-ġenju ta' Ġlormu Kassar u il-munifiċenza tal-Kavallieri ta' Malta. Ma qegħdin f'din il-binja miġburin bħala assembleja ta' Alla. Fit-talba tal-bidu fil-Quddiesa irringrazzjajna lil mulej li hu jlaqqana u jsejħilna Knisja, assembleja. Hija kelma antika ħafna li tintuża biex tesprimi l-fatt li aħna msejħin mit-trufijiet tad-dinja tal-villaġġi u l-irħula u l-bliet tagħna u qegħdin hawnhekk bħala Knisja. Fl-Ebrajk il-kelma Knesset għandha l-istess u anke il-Libanu Kenisja. Aħna ħallejna dan l-erq fil-verb tiknes. Imma il-Knisja mhux biss knis, għandha dinjità ħafna ikbar. Imma hemm dik l-idea li inti tiġbor ħafna frak u tagħmlu flimkien. U aħna b'xi mod individwi bħalma qal ir-rappreżentant tagħkom maħniex qegħdin hawn bħala individwi, ma qegħdin hawn ukoll bħala komunità akademika li qed tirringrazzja lil Alla tas-suċċess akademiku tagħkom ta' dan il-proċess ta' maturazzjoni u bidu ġdid. Il-kelma ta' Alla u tipprova tarbel il-kunċett ta' bini tfakkarna l-ewwel nett f'dan il-ġest qawwi li fil-Vanġelu ta' San Ġwan
huwa propju fit-tieni kapitlu, fil-bidunet. U għal-ewwel għid ta' Ġesu, il-Vanġelu ta' San Ġwan jirrakkonta 3 festi tal-għid. L-aħħar waħda hija dik li fiha il-mulej isir il-ħaruf tal-għid. Jiġi sagrifikat u maqtul fil-jum ta' tħejjija. Imma f'dan l-ewwel għid jagħmel ġest qawwi ta' purifikazzjoni. U naraw il-Ġesu bl-ebda mod tant ħelu kif ħafna drabi għandna l-karikatura tiegħu, imma Ġesu qawwi, determinat u b'saħħtu li għamel sawt mill-ħbula u jkeċċi mit-tempju in-naġ, il-barrin, il-flus, is-sarrafa tal-flus, l-imwejjed tagħhom jaqlibhom, huma ġesti li San Ġwan jiddeskribi f'dettall biex anke jurina kemm kien irrabjat Ġesu. F'dak li jgħid. Warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex suq. Naf li qed jiggradwaw diversi minnkom li għattaw daw l-aħħar snin jiddiskutu il-liġijiet ta' demand u supply tal-ekonomija u r-regoli tal-accountancy li għandna bżonnhom ħafna. U allura żgur li Ġesu mhux qed joħodha kontra il-kategorija. Imet jilmenta l-fatt li d-dar ta' Alla jikkwota wkoll il-profezija saret għar tal-ħallelin. Il-Vanġelu ta' San Ġwan jitkellem dwar suq fejn inti tmur u tagħti xi ħaġa u tippretendi xi ħaġa lura. Id-dar ta' Alla saret espressjoni ta' reliġjon li hija kważi kuntratt ta' do u tdes, faċjo u tfaċjas. U jilmenta Ġesu. Aħna ħafna drabi meta nitolbu ġerment inwedu xi ħaġa, Ġesu tirritaħ dan l-atteġġament jirritaħ. Għaliex ir-reliġjon mhix kwistjoni ta' suq, mhix kwistjoni ta' ejja nagħmel kuntratt mad-divin biex kollu ikel tiegħu kien li jagħmel ir-rieda ta' missieru. U r-rieda ta' missieru mhux dejjem kienet favorih. Għandu l-espressjoni qawwija u jagonizza qabel il-passjoni tiegħu u jgħidlu jekk jista' jkun jgħaddi minni dan il-kalċi, ma mhux li rrid jien, li trid inti. Żgur li Ġesu għandu atteġġjament polemiku għal qalb tal-bniedem li hija maħkuma mir-reba għal flus. U l-messaġġ li nħoss li l-kelma tal-let tgħidilna llum u li nixtieq ngħaddi lilkom huwa li tagħmlu kemm tagħmlu ġiet għalikom infuskom u nawguralkom li jkollkom il-ħobżna ta' kuljum bl-iskills u x-xogħol tagħkom qatt tħallu r-reba tieħu possess tal-qalb tagħkom. Is-suċċess tagħkom ma jitkejjilx minn kemm se jkollkom ġid materjali, imma minn kemm ħajjitkom se tkun ta' servizz għall proxmu u għall komunità. Dak huwa l-veru kriterju tas-suċċess. U għalhekk Ġesu waqt li qed ingħadda fit-Tempju ta' Ġerusalemm li kien għadu relattivament ġdid u li sfortunatament kellu mbagħad jiġi distrutt ftit ta' snin wara, totalment distrutt. Waqt li qed jippurifika t-Tempju ta' Ġerusalemm hemm ħerqa kbira li hu jippurifika l-qalb tagħna minn kull tiċlis u tiċbis tar-reba. Jiena nawguralkom ħafna, intom u temmu b'suċċess
l-istudji tagħkom. Nixtieq nirringrazzja għalkemm mhumiex hawn imma in absenzja lill-ġenituri tagħkom, lill-rabatkom, lill-familji tagħkom, lill-eżis tagħkom li sapportjawkom f'din l-avventura. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Università ta' Malta, irrappreżentata mir-rettur, mill-proretturi, mill-lecturers, mill-professuri. Aħna nixtiequ nirringrazzjaw il-Alla tal-Università u nawgurawla futur ta' libertà fir-riċerka, futur ta' impenn għal ġid komuni tas-soċjetà. Kellu l-okkażjoni f'mumenti oħrajn nawgura li qatt ma ssir a glorified training college, imma tibqa' ambjent fejn l-istudenti jadottaw kapaċità essenzjali għal pajjiż, il-moħħ kritiku, il-moħħ li jaraf, li jarbel u jażel. Jalla, intom li issa se titlu fil-professjonijiet rispettivi tagħkom, tkomplu dan l-atteġġjament kritiku li jarbel is-sitwazzjoni li tkunu qegħdin fiha, li jkun fiha l-pajjiż, u tagħmlu l-għażliet li huma tassew għal ġid komuni. Jekk kull wieħed waħda minna naħdmu għal ġid komuni, inkunu qegħdin nigwadanjaw anke personalment u individwalment. Imma jekk jaħsbu biss fina nfusna u fl-interessi meskini tagħna biss, inkissru lil xulxin. L-awgurju tiegħi hija li bil-ħidma ta' kull wieħed waħda minna nibnu belt li huwa l-polis li hija propju iċ-civitas li hija mibnija fuq il-ġustizzja, fuq ir-rispett tad drittijiet fondamentali tal-bniedem. Ibda mill-ewwel id-dritt tal-ħajja. Qabel il-Quddiesa kelli il-pjaċir insellem lill-lecturers, il-professuri tal-mediċina. Primum vivere. Qegħdin hemm daw biex jassiguraw li l-ewwel ngħixu. Bħalma kienu jgħidu bil-Latin, primum vivere deinde filosofare. Id-don tal-ħajja u l-protezzjoni tal-ħajja sa mill-bidu, sa mill-konċepiment, sa tmiem naturali tagħha u għal presuppost fondamentali biex il-bniedem iggawdi id-drittijiet fondamentali l-oħra. U hekk ukoll jiena insellem lil dawk li qegħdin fil-performing arts, f'istituti oħrajn, inklużi dawk li ħadu training għal ġurnaliżmu, inħeġġiġhom biex jieħdu bis-serjetà din il-vokazzjoni li jesprimu il-verità u żbuħija li jfittxuha mingħajr biża' u jesprimuha bil-kuraġġ. Insellem lil kull wieħed u waħda minnkom, nirringrazzjakom tal-li għażiltu tiġu hawnhekk biex tinringrazzjaw lill-Alla u nwedkom mhux biss il-barka tiegħi imma s-sapport tal-Knisja u l-barka personali tar-raj tagħkom.
Aħna u nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej, nirringrazzjaw ta' dak kollu li għamel magħna u niftakru wkoll fl-istudenti li għadhom fit-triq in itinere u li qed jaspiraw biex f'mument qarib jiċċelebraw bħalma qegħdin niċċelebraw aħna. Nitolbu dawk kollha li jaħdmu fis-sistema tas-saħħa biex il-mulej jagħtihom l-erf u s-sabar biex dak kollu li jagħmlu jpoġġu dejjem il-persuna fiċ-ċentru tal-ħidma tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal pajjiżna biex narfu dejjem iżjed li l-wirt naturali tagħna huwa dwan ta' Alla maħsub biex ikun id-dar komuni ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu li f'pajjiżna kulħadd jaraf li l-ekonomija u l-flus għandhom dejjem ikunu mezz biex jitħares il-ġid komuni u qatt ta' tfixkil fil-mixja tagħna lejn soċjetà iktar ġusta. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma involuti fix-xena kulturali biex permezz tal-kreattività tagħhom jgħinu lil kulħadd jiskopri l-isbuħija tal-ħolqien. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu għall-istudenti kollha li qed jiggradwaw biex jużaw it-talenti li tom Alla u l-erf li rċevew matul dawn is-snin ta' studju biex jaqbdu b'responsabilità dmirijiet ġodda tagħhom u ma jaqtawx qalbhom quddiem id-diffikultajiet li ħajaffaċċjaw fid-dinja tax-xogħol. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbuk u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb fejn tqasminna bidejk miftuħa id-doni tiegħek. U qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna t-tempju tal-Ispirtu Santu, tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja quddiesa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda int tqaddes il-Knisja tiegħek, il-Arusa ta' Kristu, imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qis ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Quddies. L-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Quddies tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex min rajh ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaq fl-imħabba.
mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għażla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-paċi ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun iffejqa. Għat-qarbin tolbukom li tibqgħu f'postkom sakemm jiġu jistednukom biex toħorġu għat-qarbin.
tolba ta' ringrazzjament. My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Saviour, because he has regarded the lowliness of his handmaid. For behold, henceforth all generations shall call me blessed, because he who is mighty has done great things for me, and holy is his name. And his mercy is from generation to generation on those who fear him. He has shown might with his arm. He has scattered the proud in the conceit of their hearts. He has put down the mighty from their thrones, and has exalted the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has given help to Israel, his servant, mindful of his mercy, even as he spoke to our father, to Abraham, and to his posterity forever. Nitolbu. U Alla jintrit li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala is-sinjal ta' Ġerusalemm tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament intagħmel minna it-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej minn issa u għal dejjem. Il-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil-Alla. Nagħtu ċabċipa kbira li xulxin. Min jaf kemm sa tkantawa imma ħanibda jien. Congratulations. God bless you.